Leanne, Mandy u Dorothy kienu l-ewwel nisa pumpiera f'Malta li daħlu fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dan wara snin li d-Dipartiment kien iddominat biss mill-irġiel. Iltqajna ma' dawn it-tliet fajliet waqt sessjoni ta' taħriġ fl-istazzjon ta' Ħal Far. Leanne Newell li sibet fil-forza f'Settembru li għadda għaltilna li qiegħda timxi fuq il-passi ta' missiera. Dan għax sa minn tkun kienet tħuf fil-btieħi tad-Dipartiment jew riekba f'xi vettura tat-tifi tan-nar. Tista' tgħid kważi twilit fid-Dipartiment għandi d-dadi ġa qiegħed parti mis-servizz ilu ħafna żmien, żgħira dejjem niġri miegħu l-stations, fire engines u naħseb dejjem kien hemm dik il-imħabba li għal da xogħol ta' avventura u li tista' tgħin in-nies bih. Leanne qaltilna li xogħla jagħtiha ħafna sodisfazzjon, l-aktar meta jsalvaw persuna li tkun fit-tarf li titlef ħajjitha. Madankollu jħabtu wiċċhom ukoll ma' sitwazzjonijiet bħal dik ta' t-Tnejn li għadda fil-Ħamrun fejn Miriam Pace spiċċat mietet intortament waqt li kienet fil-kwiet ta' dara. L-aħħar esperjenza li kelli u żgur li mhux ħaninsija kienet ta' l-inċident li ġara nhar it-Tnejn tal-Ħamrun. Ġejna majtin aktar tard aħna fil-ħin biex ngħinu għax kien hemm ġiex crews li ġa kienu ilhom jitu jfittxu u x-shift tiegħi kien ġimgħajjat bħala backup biex inkomplu ngħinuhom naqlaw it-tifrik u nkomplu nfittxu. Mandy Briguljo, tfajla ta' 22 sena, qaltilna li sa minn tkun xtaqet tidħol għal din il-vokazzjoni biex tajn persuni li ħafna drabi jkunu qegħdin jissiltu bejn ħajja jew mewt. Jiena kont volontiera ma' St. John Rescue Corps, xogħol ta' salvataġġ minn dejjem oġobni u bekk imbagħad sirt naf bis-civil protection u qatt ħanipprova u rnexxieli. Leanne qaltilna li minkejja li ilha ftit xhur fid-Dipartiment, il-kollegi sħaba rġiel ma jagħmlux distinzjoni. Qalet li kull fejn marret, in-nies m'għadhomx jibqgħu mistaġba meta jaraw mara f'ħidma ta' salvataġġ. U kurzita, l-istess xogħol bħall-irġiel tagħmel? More or less iwa ta' ma tantx m'hemmx differenzi u dan huwa xogħol ta' teamwork, jiġifieri aħna qatt ma ħankunu qed nagħmlu xi ħaġa wieħed nessaġġ dejjem ħajkonna l-sħabna warajna jew ħdejna qed jgħinuna, ġifieri dejjem ħajkun hemm l-għajnuna ta' sħabna wkoll. Dorothy Samut ukoll tajt li minkejja li hija mara qatt ma ħassitha differenti mill-kollegi tagħha. Qatt ma sib diffikultà dejjem laqgħu li għamilt ix-xogħol tiegħi dik l-iktar ħaġa importanti, qatt ma sib problema ma. Leanne, Mandy u Dorothy qalu li għalkemm jaħdmu f'ambjent iddominat mill-irġiel, jaħdmu id fit mal-pumpiera rġiel u saħħu li l-interess primarju tagħhom huwa li jagħtu l-aqwa servizz lil kull min isejħilhom għall-għajnuna. It-tliet nisa qalulna li jinsabu determinati li jkomplu b'ħidmithom u tamaw li jkun hemm aktar pumpiera nisa li jissieħbu f'dan id-dipartiment li tant huwa kruċjali biex jisalva l-ħajjiet tan-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.